Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. F'Awwissu li għadda l-impjiegi full-time żdiedu b'aktar minn 18,000 meta mqabbel ma' Awwissu ta' sena qabel. Da ħareġ minn ċifri uffiċjali tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Il-numru ta' ħaddiema full-time f'Awwissu s-sena l-oħra kien ta' aktar minn 275,000 persuna. Fil-waqt li s-sena qabel persuni b'impjieg full-time kien madwar 256,000. Fl-istess xahar l-attivitajiet ta' servizz amministrattiv u ta' sostien u xogħlijiet marbuta mas servizzi tal-akkomodazzjoni u l-ikel kienu l-aktar li waslu għażieda fix-xogħol meta mqabbel ma' Awwissu ta' sena qabel. Ix-xogħol full-time fis-settur privat żdied b'aktar minn 18,700 persuna għal total ta' aktar minn 223,000 persuna. Dan fil-waqt li l-ħaddiema fis-settur pubbliku kienu jgħoddu għal ftit aktar minn 51,000 li jfisser nuqqas ta' xar persuni meta mqabbel ma' Awwissu tal-2022. Din iż-żieda fl-impjiegi f'pajjiżna ġiet irreġistrata fi żmien ta' kriżi internazzjonali bla preċedent kawża gwerra fl-Ukrajna li waslet għal kriżi fl-enerġija u inflazzjoni madwar l-Ewropa.